tal-konferenza Holy Spirit Conference 2026. Qegħdin hawnhekk fil-waqt li nirringrazzja lill-om u l-missier spiritwali li għal darb'oħra tawni din l-opportunità li nista' nxandar u naqsam il-kelma ta' Alla ġo din il-Knisja River of Love lilkom li tissegwuna permezz tal-medja. Nilqawkom magħna għat-tieni sessjoni ta' dal-għodu. Tiġa wkoll il-mulej tkellimna il-bieraħ permezz tal-kellim tiegħu, permezz tal-messaġġier tiegħu u dal-għodu il-mulej ukoll reġa' tagħna kelma friska oħra. X'ismu il-titlu ta' dan il-preach? Ġesu iwiegħed l-Ispirtu s-Santu. Qegħdin nitkellmu fuq dan l-Ispirtu s-Santu u tajjeb ukoll li nifmu minnu dan l-Ispirtu s-Santu għax ħafna drabi naħsbu li huwa xi nar, xi riħ. Però l-Ispirtu s-Santu huwa persuna li jrid jibni relazzjoni ma' kull wieħed u waħda minna. U Ġesu wedna dal-Ispirtu s-Santu. Infatti ħanibda mill-Iskrittura mill-Antik Testament fejn fit-2 Kroniki 5:14 tistgħu tmorru hemmhekk jgħidilna xi ħaġa hekk. Il-glorja ta' Alla imliet it-tempju. Il-tempju li mhuwiex it-tempju tal-ġebel huwa t-tempju jiena wint huwa t-tempju u f'daw il-5 ijiem nemmen li l-mulej irid jimla dan it-tempju. Smajna l-bieraħ li ridna mmorru għal livell ieħor. Biex tmur għal livell li jmiss trid tintela' biex imbagħad inti tkun dak li jgħidlek Ġesu għalinna il-melħ u d-dawl hemm barra. 2 Kroniki 5:14 fejn insibu il-glorja t'Alla imliet it-tempju. Dan tkemmu hekk li l-qassisin il-kbar ma setawx u l-Leviti ma setawx ikomplu s-servizz tagħhom. Għala, għax il-glorja t'Alla tant imliet it-tempju li dawn ma setawx jibqgħu bil-wifqa għax ma setawx jistikjaw dik il-preżenza t'Alla. L-Ispirtu s-Santu, ġifieri l-Ispirtu s-Santu ġi manifestazzjoni kif smajna wkoll fil-taħdita ta' qabel din, l-Ispirtu s-Santu manifesta ruħu b'mod tangibbli. Issa tinsewx li fl-Antik Testament l-Ispirtu t'Alla kien fuq il-persuni, kienu ftit li kellhom l-Ispirtu t'Alla ġo fihom. L-Ispirtu s-Santu kien jiġi fuq il-persuna, mhux ġo fih. Illum li aħna fil-Patt il-ġdid permezz ta' dak, permezz tas-salib ta' Kristu, permezz tad-demm ta' Ġesu Kristu, illum li qegħdin f'Patt ġdid l-Ispirtu ta' Alla ġie jammar fina. Infatti f'Rumani 8 jgħidilna li aħna ulied adottivi li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Huwa permezz tal-Ispirtu Santu biss li nistgħu ngħidu Abba Missier. Huwa permezz tal-Ispirtu Santu biss li nistgħu aħna nkunu dawk ir-reċipjenti vojta għax infatti jgħidilna hawnhekk vers 16 Rumani 8:16 jgħidilna dan l-Ispirtu li jixed flimkien mal-Ispirtu tagħna li aħna ulied Alla. Jekk aħna ulied, aħna wkoll werrieta. Jiġifieri ara xwirt tagħna il-mulej permezz tas-salib tiegħu. Aħna werrieta ma' Kristu la darba mbagħtu miegħu biex miegħu inkunu glorifikati. Nirringrazzjak mulej, amen. Grazzi Ġesu. Hekk ukoll l-Ispirtu vers 26
min-naħa tiegħu jgħinna fit-tnuqqas tal-ħila tagħna għax aħna ma nafux nitolbu kif imiss ukoll issemma talb importanti ir-relazzjoni dik hemmhekk tista' tibni ir-relazzjoni tiegħek ma' Kristu meta inti titlob tidħol f'intimità. Għax aħna ma anqas biss nafu nitolbu kif imiss imma l-Ispirtu stess, l-Ispirtu s-Santu jidħol għalina b'talb li bitnejjiet li ma jitfissirx bil-kliem. Grazzi mulej Ġesu, dan qalu għal dawk li huma il-doni tal-Ispirtu li semmew ukoll. Wieħed minnhom huwa id-don tal-ilsna, id-don li inti tkun qed titkellem direttament ma' Alla il-Missier. Aktar skritturi li l-mulej poġġili f'qalbi anka matul dan il-lejl li kont qed nitlob u l-mulej poġġili daw l-iskritturi fuq il-mammudija tal-Ispirtu s-Santu. Waħda mill-affarijiet li l-Ispirtu s-Santu jagħmel fina huwa meta aħna naċċettaw lil Kristu, l-Ispirtu talla jiġi jinvadi qalbna. U waħda mill-affarijiet li jagħmel huwa li iqanqalna għall-indiema. U dan huwa xut tiegħu Ġwanni il-Battista fejn jgħid f'Mattew 3:11 inħeġġiġkom tmorru hemmhekk. Propjament hawnhekk l-Iskrittura titkellem direttament fuq l-Ispirtu u n-nhar. Qegħdin nagħmlu kors ukoll tal-revival f'dal-żmien ukoll, il-pastor qed jitkellem ħafna fuq revival u waħda mill-affarijiet li huwa assoċjat mal-Ispirtu Santu huwa n-nhar. U naraw anke fl-Iskrittura fatti naraw li niżel li saru mhux niżel fuqhom in-nar u huma saru fjamma nar. Però Ġwanni mela Mattew 3:11 jgħidlek jiena ngħid għalija nammitkom bl-ilma għall-indiema imma ġej wieħed warajja aqwa minni li hu jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Ġesu għalinna kemm nixtieq li n-nar jaqbad. U llum il-mulej qiegħed jgħid lilek inti li inti t-tempju li bdejna l-ewwel bit-2 Kroniki li isnieh bħala tempju li huwa aħna. Inti li inti t-tempju l-mulej llum qiegħed jgħidlek kemm nixtieq li n-nar tal-Ispirtu tiegħi jaqbad ġo fik. Dan huwa l-messaġġ li l-mulej irid jagħti llum. U tibbekkja Batti 3:19. Pietru hawnhekk jitkellem fuq l-indiema mela importanti li jkun hemm indiema perfetta. Indiema li aħna nindmu. Pietru jitkellem l-ewwel diskors tiegħu f'nhar Pentekoste propju wara li irċevew l-Ispirtu Santu. L-ewwel diskors ta' Pietru kien hekk, vers 19. Indmu mela u erġgħu lura minn dnubietkom biex jinħaffrulkom. U dik ukoll tiġi ebbekjata ukoll bi-Ġwanni kapitlu 20. Imbagħad Ġesu mela kapitlu 20 vers 21. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom islim għalikom kif il-Missier batlili hekk jien nibatlilkom. U kif għalhekk nefaħ fuqhom u għalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. L-istess kliem waqt li inti qed tindem tittaħfer. Ma tistax
inti tindem u ma taħfirx. Trid taħfer. Aktar skritturi fejn jgħid minn Atti kapitlu 4, 29 sa 31. Mela, insibu meta telqu l-apostli meta kienu arrestawhom l-apostli għax bdew jitkellmu f'isem Ġesu, għaliex meta jiġi l-Ispirtu s-Santu juri lid-dinja li hi għandha żball. Għandha żball għax ċaħdet lil Kristu, ċaħdet il-verità. Jgħidilna xi ħaġa hekk. Wara li kienu telquhom u għax bdew jedduhom biex ma jitkellmux f'isem Ġesu, ingħaqdu flimkien, jiġifieri kienu at one accord. Fl-Antik Testament ukoll fi Kroniki, fit-2 Kroniki, dak li qrajna fil-bidu, kienu at one accord, kienu flimkien, kienu fema waħda, kienu tifaħru lill-Alla u l-glorja tal-Alla imliet il-post. Din hija bekkjata fil-Ġdid Testament taħt il-Patt il-ġdid. Atti 4, 29 sa 31, fejn huma kienu at one accord qed jitolbu u tgħidilna l-Iskrittura li l-post wara li spiċċaw jitolbu teżżes u il-koll kull min kien hemm intlew bl-Ispirtu s-Santu. Kif għattilkom fil-bidu l-Ispirtu tal-Alla huwa dak l-Ispirtu li jrid jibni relazzjoni magħna. Huwa l-Ispirtu li jfejjaq, huwa l-Ispirtu li jeħles. U Ġesu hawnhekk qed iwedna Ġwanni 16. Dan ittulkom mill-bidu għax kont għadni magħkom. Issa sejjer għand minn batni. U ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer, tinsewx Ġwanni 14, Ġesu jgħidilna li hu triq, il-verità u l-ħajja u ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħu. U ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer. Imma għax qedtilkom dan qalbkom itniktet bin-niket. Madankollu ngħidilkom is-sewwa li jaqblilkom li jiena mmur għax jekk ma mmurx id-difensur ma jiġix għandkom. Imma jekk immur nibatulkom. U meta jiġi hu juri lid-dinja li għandha żball fuq xiex dwar id-dnub. Għalhekk hemm bżonn nindiema. L-Ispirtu ta' Alla ma jistax jitħallat fejn hemm id-dnub. U li kien jittajjar fil-bidu Alla qal u l-Ispirtu ta' Alla ħoloq. Meta l-Ispirtu ta' Alla jiġi f'persuna, l-Ispirtu ta' Alla jibdlek radikalment. Għax meta jiġi juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub. Billi huma memnux fija. Dik hija li memnux li riġettaw lil Kristu. Inti jekk inti tkun mimli bl-Ispirtu tal-Alla qatt ma tista' tirriġetta lil Ġesu Kristu. Anzi pjuttost l-Iskrittura tgħidlek minnu mimli bl-Ispirtu tal-Alla huwa dak li jgħid Ġesu Kristu l-mulej. Dak li ma jgħidx Ġesu Kristu u l-mulej mhuwiex ġej mill-Ispirtu tal-Alla. U filli li jien
sejjer għand il-missier u intom se tarawni iżjed. Il-ġudizzju fil-prinċep ta' din id-dinja huwa ġa ikkundannat. Hawnhekk tinsewx Ġesu kien għadu ma telax fuq is-salib, kien għadu qed jagħti direzzjonijiet lill-apostli u x'kien se jagħmel billi Ġesu kien se jibgħat id-difensur. Id-difensur l-aħwa mhuwiex dak li jagħmel kollox. Xiġifieri, id-difensur huwa dak li jgħinek itwettaq il-pjan li Alla għandu għalik. Id-difensur huwa dak li jiddefendik. Għalhekk batunna Ġesu. Għalhekk għalinna toqgħodux tħabblu magħhom se tgħidu. Huwa l-Ispirtu tiegħi li huwa jitkellem. U waqt li qed ngħid dan id-diskors jiena nitlob li kull kelma li tingħati minn hawn fuq hija tkun diretta ġejja minnu. Għalhekk l-aħwa l-Ispirtu ta' Alla meta jimmanifesta f'persuna għalhekk ikun hemm il-bidla għax ikun hemm it-tiġdid. It-tiġdid huwa ir-revival. Revival. Smajnija ħafna kemm il-darba revival hija il-glorja tal-Alla timla post. Però that's not only revival. Dak mhuwiex biss dak u mhux biss dak u revival. Revival huwa meta inti fil-li miexi dik id-direzzjoni fil-li dur u timxi dik id-direzzjoni. Fil-li qiegħed miexi lejn id-lam l-Ispirtu tal-Alla jaħkmek mingħajr ma jisfurzak għax l-Ispirtu tal-Alla huwa spiritu ġentili, mhuwiex spiritu li jisfurzak. Jaħkmek l-Ispirtu tal-Alla u fil-li tkun miexi lejn direzzjoni iddur u timxi wara l-Mulej Ġesu. Dik hija l-bxara tajba. U waħda mill-affarijiet li nixtieq naqsam magħkom dalgħodu li l-Mulej poġġieli fuq qalbi żewġ affarijiet. Morru Luqa 24 vers 45. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura u qalilhom hekk kien miktub li l-Messija jbagħti u fit-tielet jum iqum mill-mwiet u l-indiema għal maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm u intom li qed tisimgħu, intom li qegħdin taraw, intom xut ta' dan. U wara jiena nibgħat fuqkom dak li kien imwiet mill-missier. Però intom ibqgħu fil-belt sa ma titlibsu bil-qawwa mill-għoli. Din l-Iskrittura ġitni dal-lejl waqt li kont qiegħed nipprepara pratikament din it-taħdida tal-għodu. Stennew sa ma titlibsu bil-qawwa mill-għoli. Għalfejn? Għax once li inti titlibbes, once li Alla jimmarkak. Once li titlibbes bil-qawwa mill-għoli, ma tistax tibqa' kif tkun. Ma tistax tibqa' bil-qiegħda ma tagħmel xejn. Ma tistax ma titkellimx fuq Ġesu Kristu. Ma tistax ma tgħidx Ġesu x'għamel miegħek. Tkun prudenti ma' ċertu affarijiet, ċertu nies tkun prudenti wkoll, però u bl-imħabba importanti li bl-imħabba, importanti. Imma
l-Ispirtu tal-Alla ma jħallikx ma toqgħodx kwiet. Sa ma titlibsu bil-qawwa mill-għoli. Illum 2026 aħna mlibsin illa li Ġesu madux f'dak il-qabar huwa vojt. Is-salib għadu mmarkat, però Ġesu m'għadux hemm. Ġesu qiegħed in-naħa tal-lemin tal-Missier biex jitlob għal kull wieħed u waħda minna biex jinterċedi huwa l-unika medjatur bejn Alla il-Missier u l-bniedem. Għalhekk is-salib qiegħed kif inhu biex permezz ta' Kristu Alla l-Missier jerġa' jingħaqad mal-umanità. Alla l-Missier fil-bidu kien jinżel mal-umanità. Kien jinżel. Għalhekk Alla l-Missier jerġa' jingħaqad mal-umanità. U l-biċċa l-minduda hija biex jaqgħad lili magħkom. Il-bniedem mal-bniedem. Għalhekk hekk kif isser dak. Is-salib is-sodda tal-patt. Is-sodda tal-patt. Luqa 4. L-iskrittura li meta kont intqajt bdejt din il-mixja ta' 13 sena. Din l-iskrittura vers 18 kienet tiġini kull jum. Kull meta kont niftaħ l-iskrittura kif kont nitlob. Meta Ġesu daħal Nazaret u tawh fidejh l-iskroll ta' Iżajija. Ħanibda minn 18 u 19. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għaxu konsagrani batni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin inxandar il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja inrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar sena tal-grazzja tal-mulej. U kif għalhekk kebbeb il-ktieb u taħlura lil-qaddej u qatt bil-qiegħda u għajnej kulħadd kienu imsamrin fuqu u beda jgħidilhom din il-kidba li għadha kif inqrat seħħet illum. Meta l-Ispirtu tal-Alla jimmarkak, meta l-Ispirtu tal-Alla jimmarka persuna. Dak kollu li hemm miktub huwa tiegħek. Għax mhux inti tkun qed tagħmlu, imma l-Ispirtu tal-Alla ġo fik li jgħajjad Abba Missier kif bdejna fil-bidu. L-Ispirtu tal-Alla li huwa l-imħabba li jaqgħad lill-Missier mal-iben. L-Ispirtu tal-Alla li kien jittajjar fil-bidu tal-ħolqien, l-Ispirtu tal-Alla li kien li niżel fuq Ġesu waqt li kienet jitgħammed. L-Ispirtu tal-Alla li kien preżenti fuq it-tabor. Il-bira flaxija semmejta din. L-Ispirtu tal-Alla li kien preżenti fuq it-tabor. Meta Ġesu ġi mibdul. L-Ispirtu tal-Alla li ta' revelazzjoni lil Petru inti l-Messija li ben tal-Alla l-ħaj. Li fuq dik ir-revelazzjoni, mhux fuq Petru, fuq dik ir-revelazzjoni li Petru għallu inti l-Messija
l-iben ta' Alla l-ħaj. Fuq dik hija mibnija l-Knisja. Il-Knisja mhijiex mibnija fuq bniedem. L-Ispirtu ta' Alla meta jibni fuq tempju magħmul minnu, mhux tempju magħmul mill-bniedem. Aktar. Wara dan Ġesu ħareġ fid-deżert u l-Ispirtu ħadu fid-deżert. Fejn hemmhekk mhux għax ma kienx iddixxiplinat, imma rrid jurina li rrid jifhem. Ridna li aħna nifhmu li hu jifhimna minn dak kollu li aħna niġu attentati. Però ma baqax hemm biex iġġieled Ġesu. Bdik. Bil-kelma tal-Alla. L-Ispirtu tal-Alla li huwa l-awtur ta' din il-kelma. Huwa l-awtur. Kull kelma, kull sentenza, kull ittra hija miktuba, ispirata. Għalhekk dak li kien fil-bidu irid jerġa' jiġi fl-aħħar. Alla l-Missier fil-bidu għattilkom li Alla l-Missier kien jimxi mal-umanità. U hekk ħajerġa' jiġi fl-aħħar. Min ġej fuq isħab? Ġej Ġesu Kristu biex joħodna miegħu biex dak li kien fil-bidu jerġa' jsir fl-aħħar. Jiena l-Alfa u l-Omega, il-bidu u tmiem. M'hemmx bidu u m'hemmx tmiem. Għalhekk ġej Ġesu. Għalhekk tagħna l-Ispirtu tiegħu fina biex dan iż-żmien li aħna qegħdin ngħixu f'din id-dinja huwa żmien ta' preparazzjoni. Huwa żmien ta' preparazzjoni dan iż-żmien. U meta l-Ispirtu tal-Alla jieħu over rajnieh Fatti kapitlu 2. X'għamel l-Ispirtu tal-Alla. Qaleb b'12 il-persuna, qaleb dinja sħiħa. Kemm aħna lesti aħna li nkunu dawk il-persuni li noħorġu hemm barra. Illa li xtajjeb li tiġi tisma' hawnhekk u bqgħu ejjew ismgħu. Anzi nħeġġudkom ejjew hawnhekk għax l-Iskrittura tgħidilna at one accord, jiġifieri f'daqqa. Fehma waħda. Imma hemm barra hemm knisja bilanċ. Hemm poplu bilanċ. Hemm poplu li jrid ikun jaf minnu da l-Ispirtu Santu. Huwa int u jien li nistgħu nwaslulhom minnu verament da l-Ispirtu Santu. Għaliex? Għax jiena u int għandna esperjenza ta' relazzjoni ma' Ġesu, meta ngħidu ma' Ġesu, ma' l-Ispirtu tal-Alla u ma' Alla innifsu. U llum il-mulej irid jistiednek biex tibda din ir-relazzjoni mal-Ispirtu tal-Alla. Jekk forsi inti m'għandekx din ir-relazzjoni, jekk forsi inti m'għandekx esperjenza fuq l-Ispirtu tal-Alla, mhux qed nitkellem hawnhekk ġewwa l-Knisja, nitkellem ukoll anke online. Għaliex il-mulej jaħdem anke fuq il-medja. Jekk inti m'għandekx esperjenza ta' dan l-Ispirtu tal-Alla, illum
inħeġġek. Ibni relazzjoni ma' din il-persuna. L-Ispirtu s-Santu, il-glorja tal-Alla, tittimla il-tempju. U t-tempju huwa int u jien. Ħanasal fit-tmiem ukoll ta' dan il-preach. U ħanagħlaq dan il-preach mela Ġwanni kapitlu 14. Vers 26. Anzi nibdew minn 25. Għattilkom dan għax għadni magħkom, imma d-difensur l-Ispirtu s-Santu li l-Missier jibgħat f'ismi jallimkom kollox u jfakkarkom ta' kollu li jettilkom. Jien nagħtikom is-slim, il-paċi li d-dinja ma tagħtix, imma jtihulek Ġesu. Ma nagħtikomx is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, ma nagħtilkomx kif tagħtih id-dinja. Għalhekk tħallux qalbkom titħawwad u lanqas titbeżza. Smajtu x'għattilkom, jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Nerġa' niġi għandkom għax fikom se nibgħat id-difensur, l-avukat, il-helper, l-alliem, dak li jfakkarkom kollox. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li jinsejjer għand il-Missier, għax il-Missier huwa aqwa minni. U għattilkom dan minn qabel ma jseħħ biex meta sseħħ temnu. Mela l-mulej dal-għodu qed ipoġġi 3 affarijiet. Indiema perfetta. Il-milja tal-glorja tal-Ispirtu Santu meta jkun hemm indiema perfetta, il-glorja tal-Alla, il-milja tal-Ispirtu Santu timla il-post, timla l-persuna, timla t-tempju li hu magħmul minn Alla. U t-tielet ħaġa li temnu. Jekk inti temmen, rajnija wkoll qrata Sister Mari fit-tok tagħha, Mark 16, dawk kollha li jemnu jqiegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. Waħda mix-xogħlijiet li l-Ispirtu ta' Alla jagħmel huwa li jfejjaq, li juża t-tempju li jgħix fih biex ikun jista' iwassal il-fejqan. L-Ispirtu ta' Alla fejn ikun hemm il-preżenza tiegħu, ikun hemm ħelsien. U nemmen li l-mulej irrid joħodna f'dik is-sezzjoni ta' ħelsien u fejqan. Illa għaliex l-Ispirtu ta' Alla għadu l-istess Spiritu Santu li kien fil-bidu. Huwa l-istess Spiritu Santu li niżel fuq Ġesu. Smajni ħanka taħdida ta' qabel din. Aħna li aħna fi Kristu, mela aħna Kristu ieħor. Tajjeb. L-Ispiritu Santu li niżel fuq l-Apostli, li beda il-Knisja, l-Ispiritu Santu li ta' revelazzjonijiet lil dawk
li permezz tagħhom beda din il-mixja. Huwa l-istess Spiritu Santu li llum jinsab hawnhekk fostna. Illum jinsab ħdejk li qed tarana permezz tal-medja. Huwa l-istess Spiritu ta' Alla, l-Ispirtu Santu, il-mulej li jagħti l-ħajja. Fejn hemm hu hemm ħelsien, fejn hemm hu hemm fejqan. Jiddependi fuqi, jiddependi fuqek, kemm inti lest, kemm inti lesta, miftuħa għall-Ispirtu ta' Il-mulej irid jagħmmed lill-poplu tiegħu, lill-Knisja tiegħu, il-veru poplu tiegħu, bl-Ispirtu Santu u bin-nhar. Ejja mbaxxu rasna nitolbu. Grazzi Mister Addis. Mulej, nirringrazzjak ta' dal-għodu. Nirringrazzjak, mulej, li inti qiegħed hawn fostna. Nirringrazzjak tal-kelma tiegħek, mulej. Mulej nitolbok għal kull persuna hawnhekk preżenti dal-għodu, mulej, kif ukoll dawk kollha li qed jarawna online. Nitolbok Mister Addis biex il-glorja tiegħek timla kull qalb, mulej. Imla kull persuna, mulej Ġesu, bin-nhar tal-Ispirtu Addis tiegħek, l-Ispirtu Santu. Dak li ngħidulu l-mulej li jagħti l-ħajja, għax fejn hemm l-Ispirtu tiegħek, Ġesu, hemm il-ħajja, hemm il-ħelsien, hemm il-verità. U l-verità teħlisna, mulej. Il-verità huwa int. Il-bieb huwa int. Imma mulej illum qiegħed tonfoħ in-nifs tiegħek bħalma nfaħt fuq l-Apostli l-ewwel jum tal-ġimgħa. Met inti bil-bibien magħluqin, mulej, dħalt u nfaħt fuq l-Apostli tiegħek u għatilhom ħudu l-Ispirtu Santu. U l-mulej qiegħed jonfoħ fuqek f'dal-mument. U l-istess kelma qed jgħidlek irċievi l-Ispirtu tiegħi. Grazzi, mulej Ġesu. Grazzi, mulej. Nirringrazzjak Ġesu tal-ewwel preżenza tiegħek. Grazzi, mulej. Għal daw kollha li tisegwuna online, nistidnukom biex tinaqdu magħna anka għandna taħdita oħra warajja. Ejjew hawnhekk lilkom li tisegwuna online, nistidnukom biex tiġu tinaqdu magħna hawnhekk ġewwa River of Love Christian Fellowship għal din il-konferenza għal dawn il-5 ijiem, il-lejla mbagħad is-sessjoni fil-5 u oħra fis-7. Infadali xejn iktar ngħidilkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. God bless you.